Teknoloġija aktar avvanzata u sistema li twassal elettriku fid-djar u n-negozji li tkun aktar b'saħħitha u effiċjenti. Huma żewlanijiet ta' xogħlijiet tal-Ena Malta li bħalissa jinsabu fl-aqwa tagħhom. Fost dawn hemm ċentru ta' distribuzzjoni ġdid f'Manuel Island. One user dan iċ-ċentru fejn wara x-xogħol ta' pjanar is-sena li għaddiet, din is-sena diġà kien installat l-apparat il-ġdid. Fil-waqt l-installazzjoni ta' cables il-ġodda se tejb il-kwalità tas-servizzi tal-elettriku fl-inħawi tal-imsida ta' Xbiex, il-Gżira, Manuel Island, Tinje, ta' Sliema u San Ġwan. L-inġiniera Lister Camilleri spjega kemm dan ix-xogħol huwa meħtieġ. Dan il-proġett huwa wieħed mill-aħħar li qegħdin nagħmlu, allura qed nintroduċu teknoloġiji ġodda fid-distribuzzjoni tagħna. Fl-istess ħin qed inżidu l-kapaċità tagħna, allura qed inkopru proġetti ġodda li jistgħu jiġu allura nkunu kapaċi nissupplixxuhom. Fl-istess ħin ħanżidu l-flessibilità, ġifieri f'każ li ikollna xi problemi ta' kwalunkwe natura nistgħu forsi anke naqdu lin-nies fiqsar ħin u bażikament ir-response time tagħna tkun ħafna aħjar. Biex il-cables jasmu mix-xatt tal-Gżira l-Manuel Island ser jibdew jitqiegħdu wkoll 40 metru ta' pajpijiet fi trinek fqih il-baħar. Il-perit tal-proġett Godwin Aġus spjega li dan ix-xogħol huwa aktar diffiċli minħabba toroq biżlin tal-Gżira u l-madwar. Għal dan lan diġà ħarġu l-permessi neċessarji biex isir ix-xogħol bl-aħjar mod u biex ikun hemm l-inqas inkonvenjent anki fuq l-ambjent. Ix-xogħlijiet ippjanati li jsiru f'ħinijiet kemm jista' jkun li joħolqu l-inqas inkonvenjent għall-pubbliku. Dan l-iżvilupp f'Manuel Island huwa wieħed minn 4 ċentri ta' distribuzzjoni simili li l-Ena Malta qed twettaq.